Waqt li kienet jindirizza attività politika fiż-Żurq il-ħadd filgħodu, il-kap nazzjonalista Alex Borg qal li l-fatt li l-gvern se jirritorna lil Manuel Island lura lil poplu hija biss propaganda. Huwa qal dan hekk kif tittaljem ilu l-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar li l-gvern se jkun qed jirritorna Manuel Island lura lil poplu. Kull ġimgħa ifaqqas xi proġett open space dejjem bil-propaganda fil-Manuel Island kull imkien. Din id-dikjarazzjoni issa waslet propju ftit jiem wara li f'istqarrija pubblikata il-Partit Nazzjonalista qal li din il-kisba ambjentali imertu tal-Partit Nazzjonalista. Dan minkejja li l-eks kap nazzjonalista Bernard Grech ftit tal-jiem qabel ir-riżenja s-sena li għaddiet qal li din biss ħolma sabiħa u li hemm obbligi kontratwali. Ħankun onest miegħek li jkun hemm park nazzjonali hija ħolma sabiħa, però rridu nkunu wkoll nagħtu każ anke l-obbligi li wieħed jista' jkun li għandu. Issa Alex Borg mhux tal-lider li dejqitu din il-kisma mill-gvern tal-li saħansitra jgħid li din hija biss propaganda. Intant meta Alex Borg kienet titkellem dwar l-għoli tal-ħajja huwa qal li jekk ikun fil-gvern se jappoġġja lill-konsumatur. Irridu naraw kif il-pis tal-ħajja ma jbatuħx biss l-end consumer, imma aħna bħala gvern nidħlu biex nappoġġawh biex il-pis tal-ħajja ma jinħassx minn kulħadd. Dan minkejja li l-istess Partit Nazzjonalista ħareġ kontra miżuri ta' gvern laburista li appoġġjaw lil familji Maltin u Għawċin fi żminijiet ta' kriżi internazzjonali. Fil-fatt meta faqqet il-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna, il-gvern kien ħabbar pakkett ta' miżuri soċjali għal familji li laħħaq is-70 miljun euro. Dakinhar il-kellim ta' Bernard Grech kullum Ewroparlamentari Nazzjonalista Peter Aġus kien se jaħdik l-għajnuna bħala soppa imsaħħna. Din hija soppa msaħħna li Roberta Bella ħareġ mill-friġġ. Fl-indirizz tiegħu wkoll Alex Borg irrepeta mill-ġdid li se jagħmel trasport tal-massa fl-ewwel mitjum biss mindu jkun Prim Ministru. Għaliex iva nerġa' ntenni fuq din il-kwistjoni fl-ewwel mitjum tiegħi bħala Prim Ministru ta' pajjiżna mill-ewwel nibdew fuq il-proġett ta' mass transportation f'pajjiżna. Fl-ewwel leġislatura f'5 snin illestu l-ewwel u l-ikbar linja ta' mass transport f'pajjiżna. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll l-eks Ministru Nazzjonalista Luis Galea.